Sinjuri, nsellmilkom mill-Parlament Ewropew fi Brussell, edizzjoni oħra tal-programm Il-Vuċi tiegħek flimkien ma' 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Franz Zamid-Demek. Se niddiskutu diversi temi, però ma nistax ma nibdewx billi nitkellmu dwar il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, spiċċa l-ħadd bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, però diskorsi wkoll ta' 3 MPs li hawn miegħi illum David Casa, Roberta Metsola u Franz Zamid-Demek. Nixtieqkom tkellmuni ftit dwar il-messaġġi li wassaltu dakinhar fil-Kunsill Ġenerali, se nkunu qegħdin ukoll naraw il-filmati ta' dawn id-diskorsi u x'impatt għandhom fuq il-ħajja tan-nies dak il-messaġġ li wassaltu intom fl-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb li kien il-Kunsill Ġenerali tajjeb ħafna, tkellimna fuq diversi aspetti, jiena u Roberta u Francis, jiena effukajt l-ewwel parti tad-diskors tiegħi fuq 17 Black, storja illi dan il-gvern qiegħed jipprova jaħbi, donnu il-Prim Ministru qed jagħti l-impressjoni illi huwa issa ostaġġ ta' Keith Kembri u Konrad Mizzi. Naturalment, anke f'dawn is-sigħat li qegħdin nitkellmu għadha ħilġa informazzjoni importanti dwar l-electrogas u dwar il-power station tagħna. Tkellimt ukoll imbagħad għax inti semmejt li l-impatt fuq in-nies dwar id-direttiva li bħalissa qiegħed immexxi flimkien mal-Kummissjoni u mal-Kunsill dwar il-work-life balance u dwar ukoll kif il-korruzzjoni qiegħda taffettwa il-ħajja tan-nies. Jiġifieri mhux biss għandek nies viċin il-Prim Ministru li qed iħaxnu butom bil-korruzzjoni, imma din qed taffettwa b'mod negattiv ħafna liċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex. U aħna qegħdin hawnhekk u niġu u qegħdin nirrappreżentaw lill-poplu Malti propju biex nassiguraw li l-ħajja taċ-ċittadini tagħna tkun aħjar milli sabuha. Mhux biex inħaxnu butna permezz ta' serq mill-poplu Maltu Għawċi. Dak kien bażikament dak li tkellim dwaru fil-Kunsill Ġenerali li kellna nhar il-Ħadd li għandna. Roberta? Is-suġġett tal-Kunsill Ġenerali li taħt din it-tmexxija qed jieħu iżjed minn ġimgħa, jiġifieri li iżjed minn 100 persuna seta' jindirizza dan il-Kunsill, kellna kull età, kull rappreżentant, kellna għall-ewwel darba il-future leaders iż-żgħażagħ tagħna li għamlu l-interventi tagħhom fil-Kunsill, kien hemm ħafna deputati, kunsilliera, kandidati għall-elezzjoni li ġejjin u nhar il-Ħadd kienet iffukata fuq lilna bħala deputati tal-Parlament Ewropew, il-kandidati għal din l-elezzjoni u mbagħad l-għeluq mill-Segretarju Ġenerali u l-Kap tal-Partit Adrian Delija. Jiena il-fokus tiegħi kien fuq fejn f'dan it-tema li hija ġid għal kulħadd f'soċjetà li jimpurta, jiġifieri il-messaġġ li l-Partit Nazzjonalista qed iħares l-interess ta' kull Malti Għawċi, qed iħares lejn il-vulnerabbli, qed jara kif bħala mill-oppożizzjoni qed nagħmlu differenza, qed inħarsu kif dwar bħala Partit Nazzjonalista nistgħu noffru viżjoni alternattiva għall-Gvern, qed inħarsu lejn bil-politika tagħna kemm fil-Parlament ta' Malta, fil-Parlament Ewropew u fit-toroq Maltin u Għawċin qed nagħmlu id-differenza li tant eluf ta' persuni qed jistaqsuna biex nagħmlu. U l-messaġġ tiegħi kienet issa aħna bħala partit fejn sejrin. Aħna nistgħu bil-loġika mingħajr ma nkunu kif għadt isteriċi, mingħajr ma naqgħu fit-tnassa li xi nies jippruvaw ipoġġuna li nkunu estremisti fil-politika tagħna. Imma naraw kif bħala Partit Nazzjonalista dejjem konna fuq quddiem bil-viżjoni ta' dan il-pajjiż. Dejjem rajna li l-bidliet il-kbar stajna nagħmluhom u konna kuraġġużi għalkemm il-Partit Laburista dejjem prova jżommna milli nagħmluhom. Rajna kif biddilna il-pajjiż ta' taħt fuq, issa anke mill-oppożizzjoni nistgħu nagħmlu differenza b'viżjoni li il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-Gvern. U allura jiena elenkajt numru ta' direzzjonijiet tista' tgħid, numru ta' viżjonijiet ta' kif il-Partit Nazzjonalista jista' jkun inkubatur ta' idejat, jista' jkun ġenwin fil-politika tiegħu, jista' jagħti direzzjoni ċara f'dan il-pajjiż b'leadership serja, jista' jagħti politika ta' ċentru li tagħti każ lil kulħadd.
Mbagħad qatt b'differenza għal politika ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat li jqis lill-politika bħala żugraga għaliex huwa mingħajr morali, għaliex għalih huwa kuntent li n-nies iħaxnu buthom, li għan-nies jaħseb li ma jinteressomx mill-fatt li Konrad Mizzi u Keith Schembri huma l-protagonisti ta' skandlu wara skandlu issa l-ikbar wieħed ta' 17 Black, li huwa tista' tgħid għandu gvern mifni mill-korruzzjoni u gvern li moħħu biex jiffanga għaskapitu ta' żgħir. U dan huwa l-messaġġ li jiena xtaqt nibgħat. Ovvjament dan kien wieħed minn ħafna kunsilli ġenerali li ser ikollna minn issa sal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew 6 xhur eżatt wara l-Kunsill Ġenerali, ġifieri fil-25 ta' Mejju, żgur li dan il-messaġġ ser nkun nistgħu niżviluppawh, imma fl-aħħar mill-aħħar naħseb tajna turija ta' kemm b'serjetà u b'viżjoni ċara l-Partit Nazzjonalista jista' joffri alternattiva kredibbli għal dan il-gvern korrott. Francis, messaġġ tiegħek il-Kunsill Ġenerali. Bla dubju kien Kunsill Ġenerali importanti ħafna. U naħseb kif għadha kif spjegat anki Roberta, il-fatt li l-eluq ta' dan il-Kunsill inserta 6 xhur eżatt mid-data tal-elezzjoni kemm għall-Parlament Ewropew kif ukoll għall-Kunsilli lokali f'kull belt u Raħal ta' Malta jagħmel il-Kunsill wieħed sinifikanti. Għalija li kien hemm dik il-partiċipazzjoni wiesa laqatni ħafna, il-format ta' diskussjoni, il-format anki fejn qed nagħmlu mhux biex enfasi fuq dak li naraw ħażin, kellek ħafna diskorsi li jorbtu mal-tema tal-korruzzjoni li għaċċenna għalija wkoll qabel David u l-korruzzjoni llum kif tolqot lin-nies, imma anki diskussjoni fuq issues ta' policy, mod ġenerali. Issue ta' policy li qed nindirizzaw ħafna llum hija dik marbuta ma jekk il-pajjiż u x'qed jagħmel l-ippjanar li għandu bżonn jagħmel biex iħares il-fatt li għandek żieda kbira fil-popolazzjoni ta' pajjiżna u żieda li ser tkompli tikber. U inti trid tippjana l-infrastruttura, sar aċċenna t-toroq fil-Kunsill Ġenerali x'iswa li inti twessa partijiet jekk imbagħad tarġa' tispiċċa n-nies irdu jgħaddu minn bottlenecks wara li jkunu għaddew mill-partijiet iktar wiesa'. Trid tippjana mod partikolari l-element ta' housing. Riċentement għadu kif kellna rapport li ġej mill-Federazzjoni ta' l-Aġenziji li huma fil-qasam tal-bejħ tal-proprjetà li jikkalkulawlek li għandek 2000 persuna. Naħseb aħna minna anke jekk bdejna konna nisimgħu daw il-każijiet, ma konniex qed nirrealizzaw li n-numru diġà tela daqshekk ta' nies li qed jgħixu fil-garaxxijiet. U jiena intenni dan il-famuż skandlu għalija min-naħa tal-Gvern preżenti li ilu 5 snin sħaħ ma jibnix unit waħda ta' social housing biex almenu inti tipprovdi. Tajjeb, alternattiva għal min illum iż-żgħażagħ mod partikolari li mhux biss ma jistgħux jixtru proprjetà ġdida imma lanqas jistgħu jikru. Qed insemmi żgħażagħ ma setax ma jolqotnix il-fatt tal-parteċipazzjoni żagħżugħa f'dan il-Kunsill. Id-diskorsi li kellna anki minn uħud mill-parteċipanti fil-programm Future Leaders kienu diskorsi li għajmu entużjażmu kbir, kienu diskorsi tajbin, diskorsi li wieħed ma jistax ma jerġax jifraħ lill-persuni li pparteċipaw. Challenging ukoll anki juru li qed nitkellmu fuq Partit Nazzjonalista li huwa wkoll b'saħħtu fil-preżent u fil-futur tiegħu. Mhux hekk dan huwa parti minn dak li aħna rridu nagħmlu fil-ħidma politika tagħna. Tajjeb ħafna. David, Francis għadu kif semma rapport dwar il-nies li jgħixu fil-garaxxijiet, però ħan nirreferi għal rapport ieħor li kien hawn fl-aħħar jiem fil-gazzetti fejn numru ta' nies li jaħdmu fis-settur tal-gaming u li jmexxu s-settur tal-gaming qed jitkellmu dwar il-problema tal-prezzijiet tal-kirjiet li huma għoljin. Daw issa jaffettwaw biss, ġifieri mhux minnu fil-bżonn, però anke min jaħdem f'setturi bħal daw li jġibu ħafna nies minn barra. Ma dan ħanorbot ukoll il-problema tal-għoli tal-ħajja, ġifieri inti semmejt l-ewwel il-korruzzjoni u kif din torbot lin-nies. X'rabta hemm bejn il-fatt minn għandek qed jistana u minn għandek li ma jistax jaffordja jsib fejn joqgħod? Din kienet konferenza importanti ħafna ta' nies esperti f'dik l-industrija, li hija l-industrija tal-gaming, li hija industrija importanti ħafna għall-ekonomija ta' pajjiżna. Hemmhekk għandek diversi ħaddiema Maltin u Ewropej illi għandhom pagi tajbin ħafna.
Issa meta tisma' lil dawn l-esperti jgħidulek li anka għal dawn il-ħaddiema qed isibuha diffiċli minħabba l-għoli tal-ħajja, mela immaġina għal min hu pensjonant. Immaġina għal min għandu part-time job biss. Immaġina għal min għandu l-paga kif illum li ma tlaħħaqlux sal-aħħar tax-xahar. Apparti il-problema illi Malta qed tispiċċa ma tibqax kompetittiva u dik hija u diġà waħedha gravi għaliex ma neqpawx nattiraw investiment f'pajjiżna. Imma l-iktar importanti huwa kif qegħdin jgħixu n-nies. Jiġifieri għandek hawnhekk settur importanti ta' impjegati li huma kif għadd imħallsin ħafna tajjeb li wkoll qegħdin isibuha diffiċli. Allura għandek din il-problema. Problema oħra li kienet isemmi Franz issa huwa il-numru esaġerat ta' nies mingħajr pjanar. Jiġifieri il-problema mhijiex li qed jiġu Ewropej jew mhux Ewropej jaħdmu f'pajjiżna, imma il-problema hija li mhux qed ikun hemm ippjanar ta' xejn. Fl-infrastruttura pereżempju, anke fis-sistemi ta' dranaġġ, anke fis-sistemi tad-dawl. Jiġifieri inti daw qed iġibu wkoll problemi għal Maltin illi bippjanar fit-tul, mhux illum għandna problema wara id-deċidu kif propju jimxi dan il-gvern. Iġi dan il-gvern għandu kultant jimxi b'mod ta' emiċer. Iġi għandu problema illum u jiddeċidi illum kif se jsolvija illum. Dak mhux pjanar serju. Pjanar serju naraw l-ekonomija tagħna kemm tiflaħ nies, fejn tiflaħ nies u nippjanaw għal dak l-influss ta' nies illi jista' jkollu pajjiżna. Ġifieri orajt tajjeb li l-ekonomija tkompli tikber u tkompli tikber b'ritmu maġġel, però irridu noqogħdu attenti illi fil-waqt li l-ekonomija tikber, illi il-pajjiżna jkun qed jiġġenera biżżejjed pjanar fid-diversi setturi illi jagħmlu l-ekonomija biex dawn il-problemi li qed jiffaċċjaw in-nies illum illi l-għoli tal-ħajja huwa waħda mill-ikbar problemi. Aħna nintaqgħu ma' nies meta ninżlu Malta kull ġimgħa għax aħna ninżlu kull ġimgħa kif taf wara l-Estu Brussels. U naturalment nagħmlu l-house visits tagħna u kull ġimgħa mbagħad niġu lura u nqogħdu nitkellmu naqsmu daw l-esperjenzi li jkollna man-nies. Għandna problema kbira fl-għoli tal-ħajja f'pajjiżna. Għandek iż-żgħażagħ, għandek il-pensjonanti, għandek il-middle class, jiġifieri li qed jiffaċċjaw problemi kbar f'dak li għandu x'jaqsam tal-ħajja. U l-gvern din irid jindirizza għaliex jekk ma jindirizzaħiex se nkomplu nżidu nies li jgħixu fil-faqar. U diġà għandna dil-problema, diġà għandna ġifieri dik il-premessa li kellna mill-Partit Laburista li se jeqret il-faqar ma qeritx, il-faqar għadu qiegħed jikber f'pajjiż. Roberta, suġġett ieħor, ħafna drabi meta nsemmu sigurtà f'moħħ in-nies jiġu jew soldati jew l-pulizija, forsi affarijiet ta' terrorizmu, però fid-dinja tal-lum is-sigurtà mhux biss dak li forsi naraw it-television, ħankellmu dwar sigurtà online. Għaliex fl-aħħar ġranet smajna fl-aħħar xhur diversi każi, jekk morru fuq livell internazzjonali, ħafna leaks min-naħa ta' Facebook u nafu l-konsegwenzi li kien hemm hemmhekk. Però anke f'Malta fl-aħħar jiem smajna dwar il-leak ta' informazzjoni personali min-naħa tal-awtorità tal-artijiet. Allora, in-nies llum il-ġurnata jużaw l-internet il-ħin kollu, kemm għandhom ħossuhom safe bl-informazzjoni personali tagħhom u aħna intom bħala politiċi u anke fir-rwol tal-Parlament Ewropew, kif jista' jiggarantixxi din it-tip ta' sigurtà? Fil-fatt dan huwa din hija aħbar li ddominat kull diskussjoni li kellna u ġew fl-ambitu tax-xogħol tiegħi din il-ġimgħa. Fil-fatt ftit tal-jmin li kont fuq Euronews u din kienet il-mistoqsija li ġiet impoġġija lili. Kif il-gvernijiet għandhom jarfu ir-responsabilità tagħhom biex jipproteġu l-attività li jagħmlu fuq l-internet iċ-ċittadini tagħhom. Għandha tkun il-gvernijiet, għandna nkunu aħna l-politiċi. Fil-fatt fil-Parlament Ewropew aħna qattajna snin nibnu set ta' liġijiet ġodda li issa japplikaw anke Malta, qed nirreferi għal GDPR, naf bl-sfidi kbar li din il-liġi ġabet, naf kemm kumpaniji żgħar ħassew il-pis ta' din il-liġi ġdida, naf kemm kien hemm nuqqas ta' ippjanar mill-Gvern Malti biex jeduka lil min huwa attiv fis-settur online fuq kif għandu jikkomunika millum il-qoddim mal-klijenti tiegħu anke aħna bħala partit politiku kif għandna nikkomunikaw mat-tesserati tagħna mal-attivisti tagħna. Imma ħseb wara meta naraw li inti għandek il-kumpaniji kbar li għandhom il-miljuni kollha fid-dinja
biex jimpjegaw l-eluf kollha ta' avukati li jistgħu jarmaw ruhom b'difiża legali biex jgħidu li aħna compliant mal-liġijiet kollha. Mbagħad nisimgħu bi skandlu kbir li jfisser li inti għandek miljuni ta' persuni li d-data tagħhom jiġri dak kollu li jagħmlu fuq Facebook bil-reklami li jafsu fuqhom, bil-videos li raw, kienu qed jiġu użati għal raġunijiet abbużivi, u meta ngħidu raġunijiet abbużivi, ġifieri inti għandek informazzjoni li tintuża għall-elezzjonijiet, li tintuża biex inti ixxerret fake news. Francis jitkellem ħafna fuq din il-biċċa xogħol. U din hija kwistjoni inkwetanti ħafna. Aħna bħala politiċi għandna r-responsabilità li ngħidu dak li huwa veru, li nikxfu l-verità, u l-ġurnalisti għandhom ukoll l-istess responsabilità. Fil-fatt aħna impoġġu ruħna d-dispożizzjoni tal-ġurnalisti biex jisaqsuna l-mistoqsijiet. Li qed ngħixu f'Malta issa, mhux il-politiċi, li qed ngħixu issa f'Malta li l-gvern juża tramite l-propaganda tiegħu, hawnhekk qed nirreferi għall-Media Laburista, biex ixxerretu il-fake news, biex jipprova jekk ikun hemm artiklu fuq Facebook li jikkritikah, iqabbad it-trolls kollha tiegħu biex jirrapportawh u dak l-artiklu ma jibqax jidher fuq Facebook biex iqabbad dak kollu it-trolls kollha li jaħdmu Kastilja biex ixerdu il-gideb dwar min jikkritikah f'suppost demokrazija li qed ngħixu. Ġifieri, u juża l-kulħadd. Ġifieri din il-ġimgħa kien hemm artiklu miktub fuqi minn Martin Scicluna, ġifieri propagandist number 1 tal-Gvern Laburista. Nirringrazzjah tal-riklam li għamilli, b'ritratt enormi. Imma il-fattu li inti għandek persuni f'kull livell li jaħsbu li jistgħu ixerdu l-gideb forsi b'xi tama li n-nies jibdew jemnuhom. Imma sfortunatament hemm in-nies vulnerabbli. Jiġifieri iż-żgħażagħ tagħna, it-tfal tiegħi ser ngħidilhom meta għada pitada ser jiftħu il-kont tagħhom fuq Facebook. Ser ngħidilhom jien fuq kif hemm gvernijiet li qed jabbużaw mid-data li titpoġġa għaliex kumpaniji qed jiġu mħallsa biex propju jaraw dik id-data. U l-istess Malta, ġifieri inti semmejt il-żball, tistgħu tgħidu żball, ministru wara ministru tal-gvern laqas għandhom għall-inqas id-deċenza li jitolbu skuża tal-fatt li dak l-iżball wassal biex eluf ta' Maltin u Għawċin għandhom id-data tagħhom li hija m'għadix privata, ġifieri li kulħadd jista' jara fil-pubbliku. Din hija xi ħaġa li lilna iwassalna biex niddubitaw f'dak kollu li qed nagħmlu online. Hija ħasra li għodot li ġew kreati biex jgħinu qed jiġu abbużati. Niftakar meta fi żmien il-Gvern Nazzjonalista ministri bħal Ostingat li tant niedu kampanji biex dak kollu servizzi kollha tal-Gvern ikunu jistgħu jsiru online. Niftakar kien hemm mistoqsijiet imma kif nistgħu nipproteġu. Il-Gvern Nazzjonalista kien biċċu minn quddiem kien qal aħna ser noħolqu anke strutturi biex jiċċekkjaw lid-dejta tan-nies li aħna qed inżommu qatt ma jiġu leaked, qatt ma jiġu mxerda fil-pubbliku. Ġifieri il-restrizzjonijiet, ir-regoli kienu hemmhekk, dan il-gvern laqas għandu jindenja ruħu, jiskuża ruħu meta jsir żball jekk kien żball. U din hija mistoqsija kbira għalija. Francis, ħankompli mal-li tajt Roberta. Illum l-internet, jiena niftakar ftit ta' snin ilu konna nistennew is-sitta jdoqqu biex nitlu fuq l-internet, però llum l-internet huwa il-ħin kollu ġimma li tqum tara l-mobile bl-internet. X'ġara. Nistenna s-sitta jdoqqu biex nidħol fuq l-internet. Però llum il-mobile ma li tqum, ġifieri tibda tara Facebook u x'ġara u tirċivi l-aħbarijiet fuq WhatsApp. Ġifieri ħajjitna tiddependi mill-internet. Ġifieri kemm min qed isegwina jista' jħossu sejf illi malli jidħol jara xi ħaġa Facebook jew Twitter jew Instagram. Jaf li dik hija l-verità jew inkella mhux qed jiġi manipulat. Għaxin fl-aħħar mill-aħħar mbagħad dak li naraw fuq l-internet niddiskutuh fil-ħajja ta' kuljum fuq il-mejda tal-ikel mal-familja, ġifieri kemm importanti. Illum huwa fenomenu ikraħ. Jiena qiegħed fil-Kumitat tal-Kultura u wieħed mis-suġġetti li nsegwu huwa preċiżament x'miżuri għandna nieħdu anke fil-qasam edukattiv biex nikkumbattu il-fake news. Għax il-fake news fl-aħħar mill-aħħar jistgħu ikunu wkoll ta' theddida serja l-istess demokrazija. Għaliex għax id-demokrazija hija bbażata fuq li jkollna opinjonijiet differenti, imma għalmenu għandna ikonna il-fatti. Il-dritt li inti tirċievi l-informazzjoni, id-dritt li tkun taf x'inhi l-verità.
Issa għal-rigward tal-fake news u għal-rigward tal-użu tal-internet, hemm żewġ elementi prinċipali. Għandek l-element ta' min ixerret apposta l-aħbarijiet folots. U dawn imorru viral ħafna drabi u jixterdu u jixterdu u jixterdu. U għandek imbagħad l-element ukoll ta' data personali tiegħek kif tispiċċa użata għall-iskop li qatt ma kellek l-iskop li tagħmel hemm. Għaliex sakemm id-data tagħna kienet qed tintuża inti taf li tħobb ċertu gadgets partikolari ta' teknoloġija u allura tirċivi iktar reklami ta' hekk. Kważi n-nies kienu jgħidu qed jgħinuni fix-xiri li rrid nagħmel. Naturalment huwa skop ta' marketing. Imma l-mument dik id-data bdiet tintuża wkoll għal skopijiet ta' messaġġi politiċi u anki marbuta ma jekk inti taf li ma tħobbx fejn ċertu tip ta' ħajja, allura l-messaġġ ikun immirat lejk biex jibnu iktar jew fuq il-biża' tiegħek jew fuq il-preġudizzji tiegħek. Hemmhekk għandek abbuż li jista' jfarraħ anki is-sistema demokratika. Issa jiena fil-Kunsill Ġenerali narġa' niġi għall-Kunsill tkellimt fuq il-fake news minn angolu ieħor. Għaliex għamilt referenza u hemm diversi metodi llum se jibdew jintużaw kontra l-fake news. Wieħed minnhom huwa li nagħmlu fil-programm tal-edukazzjoni tagħna li nitgħallmu iktar kif nużaw il-fakultà kritika tagħna, kif tiddistingwi x'inhu veru minn dak li mhux. Imma mbagħad hemm metodu ieħor li bdew xi pajjiżi li jgħidulu tagħmel aġenziji jagħmlu fact checkers, speċi tmur għandhom. U kien kif tħabbar li fl-Ingilterra kummissjoni marbuta preċiżament ma' dan il-qasam fil-London School of Economics issuġġeriet aġenzija bħal di. U allura jiena tista' kieku twaqqaf aġenzija f'Malta ikollha biċċa xogħol ibsa, jkollha biċċa xogħol ibsa xi kollha tibda mill-gvern. U tajt tliet eżempji nirrepetijaw l-ewwel nett issib il-famuż aħbar meta il-Prim Ministru issa kien qal li se jkollna l-Università Amerikana u x'qal fuqha. Ta' Martin Cicluna, ta' Martin Cicluna. Martin Cicluna, il-bliedem li kien imexxi l-Kummissjoni għall-Edukazzjoni għolja għal li ma' xejn problemi, mhux hekk ebda problemi dwar din l-istituzzjoni edukazzjoni. U din allum għandek lecturers u laqqa studenti. Dik kellna il-kottonera kellha tkun mimlija bil-kemm jafu minn fejn se jgħaddu, minn fejn se jimxu. Għax jaħdmu mal-istudenti, jaħdmu mal-professuri, jaraw din l-ekonomija ġdida għaddejja, jaraw il-tarif jixteret, ma ġrax. Naturalment fake news oħra hija dwar li se nagħtu l-isptarijiet tagħna lil Vitals laqqas sissa ma nafu min huma u li allura se jkun hemm titjib enormi u invest enormi. Aħna tajnihom il-miljuni u daw jispiċċaw jgħidu li fallew u nagħtuhom id-dritt biex huma jgħaddu id-drittijiet tagħhom lil ħadd ieħor ara jażlu huma lil min irid, meta jażlu huma lil min iridu huma il-Ministru tas-Saħħa li huwa wkoll deputat Prim Ministru jgħid issa hawn the real thing, mela ta' qabel ma kinux, u x'hekk. U mbagħad naqraw mill-gazzetti li issa l-Gvern qed jarġa' jinnegozja per jgħidilna qed nikkjarifikaw biss u naturalment l-ikbar fake news hija fuq 17 Black, mhux hekk għaliex il-Prim Ministru jgħid li jittieħdu l-passi u jgħid qed jistenna l-inkjesta, però mbagħad ma jgħidx li hu stess irid li l-inkjesta laqqas biss tibda, u mbagħad ikollok lik ta' inkjesta oħra li tissir u mbagħad meta insaqsu jgħid le dik hija fuq 17 Black. Mhux fuq min 17 Black kellha tibatlu il-flus. U jiena il-paragun li għamilt fil-Kunsill u nirrepeti hawnhekk din isu jkollok serqa kbira u f'daqqa waħda l-Gvern jiftaħar kemm tkun investigata, imma meta saqsi iktar jgħidlek imma qed investiga l-oġġetti li ġew misruqa, mhux min seraqhom. Li dawn huma affarijiet tal-assurd u allura għandek il-fake news użat bħala strument ta' komunikazzjoni politika mill-istess gvern li tagħmel is-sitwazzjoni ferm iktar serja u allarmanti anki għad-demokrazija f'pajjiżna. Mela, baqanna minuta kull wieħed, l-aħħar mistoqsija nitlobkom iżommu fil-qasir. David, messaġġ tiegħek dwar il-carers leave. Ħafna nies qed jistaqsu ma dan x'jkun eżatt kif nista' napplika? Kif għadd fil-ġimgħat li għaddew, donnu jidher illi l-10 tim leave għall-missirijiet dik se tiġi aċċettata kull meta jkun hemm tarbija titwielet. L-4 xhur bejn għal kull ġenitur sakemm it-tifel jew t-tifla ikollha ċertu età, dik qed tfadlilna problema dwar kemm hu twil dan il-leave. Jiġifieri minn 4 xhur forsi mill-proposta tiegħi 4 xhur forsi ninżlu għal ftit inqas, imma din il-ġimgħa ħajkonna
ikonna trialog ieħor, trialog ikun meeting kif kemm il-darba għadna bejn il-Kunsill, il-Kummissjoni u l-Parlament biex nagħtu 5 tim leave għal il-proposta tiegħi s'issek qiegħda biex inti tkun tista' tuħsib il-ommok li għandha marda terminali. Qed nesploraw bħalissa fuq proposta tal-Parlament Ewropew biex dawk il-5 tim jistgħu wkoll jittieħdu f'daqqa. Ġifieri inti tista' għax inti mhux kull sena għandek bżonn tieħu 5 tim, inti tista' jekk alla qatt ikollok il ħadd mill-familja tiegħek jew xi ħadd li jiġi minnek, jew anke hemm min qed jissuġġerili anke biex nenfasizza anke fuq neighbors, ġifieri anke dawk li jqogħdu ħdejk, jew ħbieb tiegħek, tista' taqgħadhom f'daqqa u toħodhom meta vera jkollok bżonn. Jiġifieri din għadna qegħdin niddiskutuha, naħseb li se jkun trialog kemm differenti minn dak li kellna s'issa x'kien dwar twelid ta' trabi u dwar ġenituri, hawnhekk ħammorru oltre mill-ġenitur, ħammorru oltre mill-familja għaliex qed nitkellmu fuq partners u qed nitkellmu fuq anke ħbieb tiegħek, jiġifieri naħseb jekk nilħqu din il-mira ħankunu għamilna qabża kbira li taffettwa liċ-ċittadini mhux biss Maltin naturalment, imma liċ-ċittadini Ewropew b'mod pożittiv ħafna. Roberta, Brexit l-aħħar ġranet ovvjament l-aħbarijiet kienu dominati anke issa l-Kunsill Ewropew jidher li qabel. Temmen li se naslu però x'baqa' l-ikbar hurdle dak tal-Parlament Ingliż. Naħseb għandna għal xiex issa ndawru il-line tagħna minn hawnhekk minn Brussell għal dak li qed jiġi fil-Parlament Ingliż. Theresa May għandha battalja kbira kemm fil-partit tagħha fl-oppożizzjoni ma' dawk li qegħdin fil-koalizzjoni magħha fil-gvern kif ukoll mal-poplu ġenerali. Jiena jekk taħseb jekk tgħid li inti x'tixtieq naħseb jiena għadni nittama li ikun hemm referendum ieħor mingħajr ma nista' nippreġudika r-riżultat ta' dak ir-referendum. Imma kif qed jistaqsu ħafna nies anke fejn dan il-partit tagħha, bħalma aħna ingħatajna ċans li nivvutaw dwar jekk nixtiequx li l-Renju Unit jibda jinnegozja biex noħorġu fuq il-pakkett finali li hemm ħafna dubji dwaru semma akkuża wkoll li Theresa May ma tatx l-informazzjoni kollha meta ppreżentatu quddiem il-Parlament Ingliż, għandna nivvutaw dwar dak ukoll. Aħna niltaqgħu ma' ħafna żgħażagħ li ma jistgħux jemmnu li minn ftit ta' snin oħra mhumiex ser ikollhom dawn il-libertajiet li għandhom illum, niltaqgħu ma' ħafna Maltin li jgħixu ir-Renju Unit, niltaqgħu ma' dawk li għandhom pensjoni Ingliża ma jafu sar sir minna li jgħixu f'Malta u f'Għawdex illum, ġifieri hemm ħafna mistoqsijiet li jridu jitpoġġew. Aħna fil-Parlament Ewropew ser nibqgħu nagħmluhom imma issa sta għaċ-ċittadini Ingliżi tar-Renju Unit biex jiddeċidu huma dwar fejn iridu jaraw il-pajjiż tagħhom. Ir-riskju huwa li ma jkunx hemm ftehim li l-vot jaqa' ma jgħaddix fil-Parlament Ingliż. Theresa May il-pożizzjoni tagħha ma tibqax ċara, jkun hemm vot ta' sfiduċja fiha jew vot li titlef u allura ir-riskju huwa li jkollna dak li jgħidulu hard Brexit, jiġifieri tal-ftehim li aħna lħaqna mal-Ingliżi jitpoġġa fil-dustbin u ikollna mill-lum għall-għada l-exit tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea u dak ikollu tista' tgħid impatt enormi negattiv fuq l-importazzjoni, l-esportazzjoni, fuq il-lira Ingliża, l-isterlina u anke fuq min bħalissa jaħdem fir-Renju Unit li mhuwiex ċittadin ta' dak il-pajjiż. Francis, fl-aħħar net din il-ġimgħa indirizzajt konferenza hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Brussell dwar kundizzjoni partikolari, d-dyslexja. L-ewwel nett talfu minn forsi ma jafx eżatt x'inhi dil-kundizzjoni, tista' spjegana x'inhi u x'kien il-messaġġ tiegħek din il-konferenza. Iva, l-ewwel nett id-dyslexja ħafna drabi dik il-kondizzjoni li taffettwa anke l-kapaċità tiegħek kif inti taraf, pereżempju, ittri differenti fl-alfabet jew sinjali differenti anke kif ikunu b'mod diġitali, allura ikollok il-problema biex ngħidlek biex titgħallem apparagun ta' nies oħrajn. Dik hi l-kondizzjoni prinċipali ta' dyslexja mingħajr ma nidħol biex ngħidlek f'element iktar mediku. Li jridu nifhmu wkoll li din tolqot parti sostanzjali għaliex qed nitkellmu bejn 10 u 20% bħala medja f'diversi pajjiżi ta' l-Unjoni Ewropea. Iva, jiena din il-ġimgħa fil-fatt kelli l-opportunità nagħmel launch ta' charter Ewropew li jorbot il-qasam ta' dyslexja flimkien ma' Roger Broadman li huwa l-bniedem mill-Istitut Ingliż fuq id-dyslexja. Naturalment jiena wassalt anki hawnhekk
dak li nisma' minn nies Maltin li għandhom din il-kondizzjoni u anki mill-laqda Maltija li segwi dan għaliex hemm bżonn inkunu konxi għaliex għandek ukoll nies li laqqas ikunu jafu. U daw jispiċċaw emarġinati. Pereżempju aħna stabbilejna f'din il-konferenza kemm hemm rabta ikbar mbagħad ma' kriminalità x'persuni jibqgħu maqtuwajn. Il-perċentwali ikbar pereżempju f'ħabsijiet fl-Ewropa ta' nies li kellhom il-kondizzjoni ta' dyslexia. Allora importanti, din hija issue oħra ta' saħħa li hemm bżonn nindirizzaw u dak li iva kelli l-opportunità nagħmel din il-ġimgħa fil-Parlament Ewropew. Grazzi ħafna Francis, Roberta, David, aħna ġejna fit-tmiem programm ieħor il-vuċi tiegħek, nkunu magħkom bħallum ġimgħa nfakkarkom fuq Net FM fis-6:15 ta' flaxija u fuq Net Television fit-8:15 ta' dakinhar insellmilkom.